Dan il-programm huwa mwassal lilkom bix-xewqa tajba ta' Yachting Malta. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor nozz. Bla dubju ta' xejn illum ser inkunu qegħdin nagħtu ħarsa estensiva lejn l-ikbar avveniment sportiv li jseħħ ġewwa pajjiżna. Qed nirreferi għal Rolex Middle Series. Din hija s-37 edizzjoni. U huwa mistenni li fl-edizzjoni ta' din is-sena ħajkunu qegħdin jieħdu sehem xejn inqas minn 112 il-dgħajsa. il-dgħajsa minn 25 pajjiż, 608 mil nautiku, is-37 edizzjoni. Qiegħed nirreferi għal Rolex Middle Series 2016. Nista' b'wiċċi minn quddiem ngħid li din hija l-akbar avveniment sportiv li jsir ġewwa pajjiżna u li jiġbed mijiet ta' turisti ġewwa l-Port il-Kbir kif ukoll Maltin li issa din it-tiġrija daħlet fil-kalendarju ta' kull min b'xi mod għandu għal qalbu dan l-isport. Sport li qiegħed jiġġenera mijiet ta' eluf ta' euro f'akkomodazzjoni u xiri ta' affarijiet li l-ekwipaġġi tad-dgħajjes ikollhom bżonn, bħall-ikel, tiswijiet u ħafna aktar. Tellieqa li hi leġġenda. Tellieqa li għandha storja warajha u li għal ħafna kompetituri hi ta' importanza kbira. Tellieqa li ġabet ħafna viżibilità u rispett għal Malta u għal kompetituri Maltin li dejjem ġabu riżultati tajbin. Dan l-avveniment poġġa lil Malta fuq il-mappa tad-dinja sportiva fejn jidħol l-Burdjar. Tiġrija li tibda u tispiċċa Malta. Titlaq mill-Port il-Kbir, iddur ma' Sqallija, Pantellerija, Lampedusa u lura lejn Malta. Tiġrija li fiha ħafna sfidi, speċjalment fejn jidħol it-tibdil fit-temp. It-tellieqa minħabba elementi bħal fosthom il-korsa, it-tip ta' dgħajjes, il-kompetizzjoni feroċi u anki dak li jista' joffri t-temp f'dan l-istaġun
Hija fiha nnifisha waħda mill-akbar sfidi għal kompetituri. Ir-Rolex Middle Series, organizzata mir-Royal Malta Yacht Club, hija għal ħafna il-qofol ta' tliela. Tieħu xhur ta' preparamenti, kif ser jgħidilna Godwin Zammit, il-Commodore tar-Royal Malta Yacht Club. Ħdejja għandi il-Godwin Zammit li huwa il-Commodore tar-Royal Malta Yacht Club. Ovvjament xhur ta' preparamenti għal din it-tiġrija li tirrikjedi ħafna u ħafna xogħol. Godwin, preparamenti għal Rolex Middle Series tal din is-sena li hija s-37 edizzjoni. Iva, il-telliqa ħatibda għada, ġifieri issa l-preparamenti kważi kollha lesti, għatfadal l-aħħar ftit dajes li qed jiġu biex jagħmlu l-aħħar parti tar-reġistrazzjoni tagħhom. Bħala numru ta' dajes qegħdin prattikament l-istess pas-sena l-oħra, sena l-oħra kellna 111. Bħalissa għandna 112, pero naħseb li x'tnejn ma jiġux, forsi jkunu 110 jew 109 finalment. Interessanti dis-sena hemm flotta mhux ħażin ta' dajjes naqra kbar, hemm ir-Rambler li reġa' ġie għas-sena l-oħra. U interessanti għal min jinteressaħ il-Multi Hulls, jiġifieri il-Trimarans, hemm żewġ Multi Hulls li huma avvanzati ħafna, hemm il-Fejdo li ġie s-sena l-oħra u dis-sena ġie wkoll Maserati li huwa bħalu, però għandu wkoll affarijiet innovattivi fil-foils u rudders tiegħu li huma daqsxejn esperimentali ma interessanti ħafna. Semmejt ir-Rambler, iċ-ċansijiet li itejjeb il-ħin tiegħu din is-sena? Il-Rambler itajab il-ħin tiegħu ta' sena l-oħra possibbli, però li jikser ir-rekord oriġinali tar-Rambler l-oħra u l-istess sit, George David kien kiser ir-rekord bil-Rambler imma mhux l-istess dajsa kienet Rambler oħra. Dik diffiċli għax il-previżjoni tat-temp li għandna ma jidhirx li huwa temp qawwi li jista' jinkiser ir-rekord ta' dak iż-żmien. Il-parteċipazzjoni tal-dajes Maltin, hemm 8 dajes din is-sena kollha baħħara b'esperjenza kbira, xi tgħidli? Iva, għandna 8 dajes Maltin, Fosta Marti li tiġa rebaħ darbtej, hemm Jamie Sammut li huwa fil-Kumitat tal-Yacht Club ukoll qed jagħmilha double-handed, jiġifieri tnejn min-nies biss abbord, u ma hemm Elusive li dajsa li tellaq bosta snin qabel kien imexxija Arthur Podesta li s-sena l-oħra ħallina, llum hemm it-tfal tiegħu qed itelqu minn floku. U mbagħad hemm il-dajes l-oħrajn bħal Espresso, Expedite, li huma kollha dajes kompetittivi tajbin. Godwin, bla dubju ta' xejn, wieħed jekk mhux l-iktar avveniment l-ikbar sportiv li jeżisti f'pajjiżna. Inti bħala Commodore ta' dan il-klabb u wkoll bħala li tagħmel parti minn Yachting Malta, x'tixtieq tara iktar f'dan is-settur bħala organizzazzjoni bħala. Telliqa baqgħet b'saħħitha. Kulħadd madwar il-Mediterran u anki fid-dinja jikkonsidra bħala telliqa importanti ħafna. Illum msemmija u stabilita, jiġifieri t-telliqa titjieb tista'. Meta hija parti mill-events li jisponsoraw ir-Rolex huwa ħaġa ta' prestiġju, jiġifieri it-telliqa hija tajba. Tista' tibqa' tikber sakemm għadha tiġbed id-dajes il-kbar importanti tibqa' msemmija li nixtiequ naraw il-qudiem forsi nistgħu niżviluppaw xi tip ta' event ta' libburdjar naqra differenti, tip ta' race week fejn flok telliqa twila jkunu serje ta' tliela żgħar viċin l-art u tkun hija tattira tip ta' baħħara differenti dawk li jħobbu t-tliela iktar tekniċi imma viċin. Però l-offshore huwa dejjem iktar prestiġjuż u li jiġbed l-attenzjoni tan-nies bħal-Middle Series. Godwin, fisem it-telespettaturi tal-programm Nozz, nirringrazzjak tax-xogħol li qiegħed tagħmel. Grazzi. Ħanamlu issa waqfa qasira għar-reklami.
Wara riklami ħankomplu waslulkom aktar filmati u intervisti esklusivi. Din is-sena l-attivitajiet bdew bħas-soltu bil-konferenza tal-aħbarijiet li saret nhar it-tlieta ġewwa l-klabb. L-erba' filgħodu bħal kull sena ġiet organizzata l-Coastal Race. Din it-tiġġija ssir bħala preparament u hija twila 21 mil nautiku. Ħadu sehem 33 dgħajsa u rebbieħa ta' din is-sena kienet id-dgħajsa Maltija, Elusive 2. Hemm programm soċjali mimli li jibda l-erba' filgħaxija b'riċeviment mogħti minn Yachting Malta. Imma x'inhu eżattament l-involviment ta' Yachting Malta f'avvenimenti bħal dawn? Ħdejja issa għandi l-Sir Wilfred Buttigieg li huwa s-CEO tal-Yachting Malta. Wilfred, waslet Rolex Middle Sea Race oħra is-37 edizzjoni. Ovvjament il-Yachting Malta issa kull mejla mwaqfa daw l-aħħar sena u nofs. X'inhu eżattament ir-rwol tal-Yachting Malta fejn jeħtlu avvenimenti bħal daw? Ifhem Sandro, bla dubju il-Rolex Middle Sea Race tista' tgħid li hija avveniment prestigious tal-pajjiż fis-settur tal-yachting. Sports yachting speċifikament għax inti għandek is-super yachts tajt huma kategorija li hom l-sports kif ukoll imbagħad għandek il-min jiġi jżur il-Malta bħala destination bħala cruising, jiġu bħala chartering u jduru l-gżejjer u sbuħija naturali li għandna. Yachting Malta tista' tgħid ikoll nidentifika skop partikolari li għax inħolqod din l-organizzazzjoni li hija partnership mal-Yacht Club hija partikolarment fuq events ġodda. Ġifieri aktar għal-mission statement tagħna stess tinduna li l-organizzazzjoni ġiet maħluqa biex tattira lejn Malta avvenimenti ġodda ta' kwalità ta' dan it-tip. Issa, dan ma jfissirx li Yachting Malta nħolqod biss dwar avvenimenti ġodda. Yachting Malta nħolqod ukoll biex tassisti avvenimenti stabbiliti. Ġifieri xo għandna pereżempju lill-Middle Sea Race, mhux biss ngħinu fejn jista' jkun hemm li l-organizzazzjoni tieħel fuq livell burokratiku jew permessi naraw kif nistgħu biex naffaċilitaw il-proċess. Anki saħansitra ġieli ngħinu l-Yacht Club u għamilni għal sentej għamilna reception speċifikament għall-owners u l-skippers, jiġri skipper ta' skipper huwa min jisuq u s-sit tad-dgħajsa. Għajnijhom fl-isbaħ postijiet ta' Malta, sena l-oħra Sant'Ilm u l-Belt. U din is-sena wara ġie restawrat Forti Sant'Angelo, nitlaqa' tajjeb ħafna jkollna avveniment ngħidlu hekk ta' kwalità fejn jkollok attenzjoni għad-dettall għax importanti f'da s-settur. U nemmnu li bdil kontribuzzjoni qed ngħinu biex l-avveniment Malti li jikkompeti ma' avvenimenti oħrajn barra minn Malta dejjem ikollu xi ħaġa ġdida, xi ħaġa ta' kwalità. Għax hekk inti ma jkollokx dik li jsejħula
dik il-freskezza ta' newness, l-Ingliżi jisħu newness, li kull min jiġi għax hawn min jiġi sena wara sena. Jgħid isma' Malta dejjem skopri xi ħaġa ġdida, mhux avveniment dejjem l-istess, drajni għal Rolex Middles Race. Hemmhekk tidħol Yachting Malta biex tkompli fuq il-ħidma tajba tar-Royal Malta Yacht Club u l-kumitat li hawnhekk biex dejjem nagħmlu dik il-pass aħjar, nkunu fuq ta' quddiem permezz tal-innovazzjoni u idejat oriġinali biex din l-avveniment isir dejjem aħjar. Sewwa, semmejt li Yachting Malta mhux biss qed tgħin avvenimenti li diġà jeżistu, però qed tipprova iġġib avvenimenti oħra fejn jidħol sports tourism biex insejħulu hekk. Però nafu tajjeb ukoll li ċertu avvenimenti fejn jidħol l-burdjar ikunu jirrikredu ċertu faċilitajiet. X'qed isir f'dan il-qasam? Bla dubju, aħna aħħar ieħor tagħna għalli nilqgħu delegazzjonijiet, fil-fatt ngħaddi ġej illum minn delegazzjoni partikolari għal avveniment fl-2019, fejn aħna nagħmlu analiżi ta' dan l-avveniment li tiġi propost, naħdmu l-Economic Impact Assessment, ngħidulu tiegħu l-impatt ta' dan l-avveniment fuq l-ekonomija u bagħad nevalwaw fost l-opportunitajiet li huma l-iktar avvenimenti worth it ħana nsejħulhom hekk li l-gvern jinvesti fihom. Mill-aspett infrastrutturali mbagħad bla dubju dan is-settur ma jistax jiflorixxi jekk ma jkunx hemm l-infrastruttura. Inti mhux billi ġib dajsa u torbota ma' mażra pereżempju. Inti tikollok dak li bl-Ingliż jgħidhom sheltered waters, jiġifieri lek l-ilma ma jkunx kan. Għandek uċeħ ta' ras. Allura, iktar ma jkollna infrastruttura ħadd pjaċir dal-aħħar li semma saħansitra breakwater fil-budget. Tajjeb ilu snin fuq il-karti dan il-proġett, jalla jsir għax jekk ikollna breakwater infrastruttura ta' dak it-tip, tfisser li jaf ikollna fost l-ikbar marinas fl-Ewropa u fir-reġjuni fejn nitkellmu fil-Mediterran. Jiġifieri dak ħajkun infrastruttura ġdida li ħajkun ta' siwi kbir għal avvenimenti bħal dawn. Hemm partiċipazzjoni ta' 112 il-dajsa dis-sena. 8 biss huma id-dajes Maltin. Bħala Yachting Malta, naf li spjegajt li kont drabi oħra xem les fil-pipeline li qegħdin tagħmlu biex tinkoraġġixxu iktar dan l-isport, però nixtieq nerġa' nismagħha minn għandek. Iva, naħseb li l-għanet toqgħod attent illum li ma tix tagħmel tip ta' diskriminazzjoni ta' tisma' sponsorship għal Maltin biss, għax illum għandna parti minn komunità Ewropea iktar wiesa, ġifieri daqsxejn delikat dal-element li perża tisponsor biex ikun iktar dajjes Maltin jipparteċipaw. Però naħseb li hemm metodi kif nistgħu naraw li jkollna parteċipazzjoni iktar qawwija ta' dajjes Maltin. Ikolli ngħid ukoll li das-settur iġib lejn Malta dawk li jsejħulhom high net worth individuals. Għandek nies li jiġu Malta l-ewwel darba grazzi għal din it-tellieqa mbagħad jistabbilixxu residenza permanenti fuq dawn il-gżejjer. Dik ġieli twassal l-opportunitajiet ġodda. Ħantik eżempju li Alla jbierek benestant tajjeb ħafna jista' jkun li fil-viċin, fil-żmien viċin jikkontribwixxi dajsa li tingħata biex iż-żgħażagħ tagħna jitrenjaw fuqha u jkun jistgħu jtelqu fl-avvenimenti offshore, jiġifieri inti minn dawn li jkunu ħarġu mill-lasers li kollhom dajsa sponsorjata minn dal-benefattur li bija itelqu fl-avvenimenti bħal Middles Race stess. U dik għandha tkun esperjenza sewja ħafna biex nibnu flotta ta' skippers Maltin li għadha pitada jistgħu jirrappreżentaw il-Malta f'avvenimenti ta' dal-kalibru. Tajjeb, u l-aħħar mistoqsija mingħajr ma nikxfu xejn. Hemm xi ċans li fix-xhur fis-snin li ġejjin naraw xi tellieqa ġdida u Malta? Mingħajr għax għaddejjin bħalissa fil-proċess ta' analiżi tal-avvenimenti li huma possibbli bla dubju qed nikkalkula mill-2017 għal 2018 nibdew naraw avvenimenti ġodda li huma letteralment l-ewwel darba li ħajseħħu f'Malta. Għalissa ħankun prudenti biex taf kif ma nitkellimx qabel ma jkolli ċertezza. La darba jkollna ċertezza bla dubju noħorġu b'marketing campaign u nispjegaw il-pubbliku x'inhuma dawn l-avvenimenti ġodda. Wilfred, nirringrazzjak. Grazzi Sandro, grazzi tal-istedina u napprezza ħafna wkoll ikolli ngħid il-ħidma ta' dal-programm, is-servizzi tagħtu bħala nozz għax intom l-unika organizzazzjoni li qed toffri servizz fuq it-televiżjoni u anki online li jagħti attenzjoni dedikata lis-settur tal-yachting u ta' dan irringrazzjakom. Sa dan it-tant komplew jaslu aktar dajes lejn pajjiżna biex il-ħamis ħassoltu ġie organizzat il-Crew Party. Atmosfera mill-isbaħ li tilqa' l-skippers u l-ekwipaġġi mid-dajes kollha flimkien ma' mistednin u sponsors tal-klabb u kif ukoll tat-tiġrid.
Il-ġimgħa filgħodu sbaħna il-klabb fejn assistejna għall-aħħar preparamenti. Kulħadd fuq xogħlu. Preparazzjoni li tirrikjedi ħafna attenzjoni u li hija importanti għal kull qabel tiġrija, peress li d-dajes irridu jkunu preparati għal kull eventwalità. Dajes ta' kull tip u is, però kull waħda minnhom għandha ċans li tirbaħ din it-tiġrija. Dan minħabba l-fatt li mhux bil-fors min jidħol l-ewwel ikun iddikjarat rebbieħ. Ir-riżultat finali jinħadem fuq sistema ta' handicap u għalhekk kull dajsa għandha ċans li tirbaħ. Il-ġimgħa fil-għaxija wkoll attendejna għal briefing fejn ġew spjegati l-aħħar dettalji tat-tiġrija bħal previżjoni tat-temp, it-tluq u wkoll xi regolamenti. Is-sibt filgħodu sebħet ġurnata mill-aqwa, però b'nuqqas tarieħ. Mal-10 ta' filgħodu, id-dajes bdew jieħdu posthom fil-port il-kbir. Is-swar mimlijin bin-nies u xiena mill-isbaħ. Fil-11 bdejna bl-ewwel start u b'kollox kellna 5 starts. Kategoriji differenti ta' dajes li jvarjaw fl-għamla u tul tad-dajsa. In-nuqqas tarieħ però ma naqqas xejn mill-ispettaklu, speċjalment fl-aħħar start, fejn rajna 3 multi-hulls ta' fama mondjali ħirġin mill-port il-kbir għal ħabta tan-nofsien. Wara dan kollu, issa nistennew naraw min ser ikun ir-rebbieħ ta' din is-sena tar-Rolex Middle Series. Komplu segwu l-programm Nozz għal aktar dettalji dwar din it-tiġrija. U bekk erġajna wasanna fit-tmiem ta' programm ieħor Nozz. Il-ġimgħa d-dieħla se nkomplu waslulkom aktar filmati u intervisti esklusivi ta' dak kollu li jkun qed jiġri waqt u matul it-tiġrija Rolex Middle Series. Nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.
Dan il-programm ġie mwassal lilkom bix-xewqa tajba ta' Yachting Malta.